Fil-ġnien ta' Villa Guardamangia instabu numru ta' biċċiet tal-istatwi fil-ħamrija tal-ġnien bi pjanti jikbru magħhom u kellhom ħafna minnhom biċċiet partijiet ta' biological growth jikbru fuqhom. Dawn inġabu fil-laboratorji tagħna fejn beda l-proċess ta' dokumentazzjoni fejn aħna bdejna nifhmu daw il-partijiet ma li ma statwa jappartienu. Dan kien proċess twil ħafna u ta' taħbil il-moħħ ukoll. L-indikazzjoni li dawn l-istatwi saru mill-istess kultur huma l-qies tagħhom li huma simili ta' xulxin, il-livell ta' dettall li huwa simili wkoll, il-simetrija tal-wiċċ u l-proporzjonijiet li ntużaw. Il-proċess li ttieħed u l-apparat li użajna huwa dak li ngħidulu aħna il-handheld structured light 3D scanner fej pratikament huwa komdu għaliex jaqbad jurik dak il-ħin x'qed joħroġ u huwa accurate ħafna. Jiġifieri dan joħloq 3D mesh dak il-ħin u hija preċiża ħafna speċjalment għall-konservaturi. Finalment ħlaqna 3D print ta' ċertu uċuħ tal-istatwi biex il-konservaturi jistgħu jevalwaw aħjar f'idejhom mingħajr ma jgħodu jġorru l-istatwi. Il-proċess ta' 3D scanning għena fir-restawr f'dawn l-istatwi l-ewwel nett għax evitajna ħafna ġar li jista' jirriżulta f'ħafna ħsarat. Għalkemm l-interventi tagħna huma reversibbli, però jevita ħafna xogħol u ħin żejjed.